Matul l-2017, Malta klassifikat bħala l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li rnexxielu jtejjeb ir-rata tal-ġbir tat-taxxa tal-VAT. Fl-istess waqt il-Kummissjoni Ewropea notat li matul is-sena li għaddiet, pajjiżna kien fost l-inqas pajjiżi Ewropej li qed jitlef flus minn taxxa tal-VAT li mhux tinġabar. Fil-fatt matul is-sena li għaddiet biss Malta naqset id-diskrepanza ta' VAT mhux miġbura b'7% biex waqt li fl-2014 tilfet 264 miljun euro, 3 snin wara Malta naqset dan it-telf għal 13 miljun euro. Din il-waqa pożittiva waslet biex mill-5 l-ar pożizzjoni fl-2013 persentaġġ ta' 28%, Malta llum qiegħda tikklassifika mal-aqwa 4 pajjiżi b'diskrepanza minima ta' 2% f'dik li taxxa tal-VAT li mhix tinġabar. Dan kollu joħroġ minn rapport dwar il-ġbir tat-taxxa tal-VAT fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Minn dan ir-rapport jirriżultaw wkoll li kienu biss l-Iżvezja, l-Lussemburgu u r-Repubblika Ċeka li kellhom persentaġġ ftit aħjar minn ta' Malta. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni Ewropea stmati fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea aktar minn 137.5 biljun euro fi dħul mit-taxxa tal-VAT baqgħu ma nġabrux fl-2017. Iċ-ċifri f'dan ir-rapport ikkuntrastaw bil-kbir mas-sitwazzjoni kif kienet qabel l-2013, meta bejn l-2010 u l-2013 Malta kellha fost l-rati ta' taxxa ta' VAT mhux miġbura ta' bejn id-39% u 42% tat-taxxa dovuta lit-taxpayers Maltin u Għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.